Jiena Liz Barbara Sant, waħda mid-diretturi ta' grupp ta' kumpaniji tal-familja u fosthom għandna kumpanija ta' Fire Security, Waste Management u Environmental Services u għandna kulleġġ ta' Emergency Training. Nagħmlu training f'setturi differenti fosthom l-oil and gas, aviation u maritime. Dan huwa ħija żgħir Duncan u flimkien immexxu l-grupp. Liz u Duncan, grazzi li aċċettajtu li tiġu tajdu l-istorja tagħkom fil-programm. Ħadd gost li xnaf li negozji li ħajkunu qegħdin jarawna ħajbenefikaw mill-informazzjoni li ħatatu intom u t-telespettaturi żgur li ħajsibu l-istorja tagħkom interessanti. Il-proċedura tagħna hi li nibdew l-istorja mill-bidu. Min se jibdilna? Nibda jien? Nibda jien. L-ewwel nett grazzi Nolin tal-istedina. Grazzi. Aħna l-istorja tagħna bdiet fit-tmeninijiet. Il-papa kellu ħabib tiegħu u da qallu taħ l-opportunità li bih il-fire extinguishers. Il-papa dejjem kien jaf jara f'opportunità u minn hemm bdiet l-istorja tagħna. Ġifri beda jbih il-fire extinguishers, ftit il-kumpanija bdiet tikber beda jbih il-firefighting systems. Ftit snin wara kienet kelli 18-il sena għax ta' 17 kont diġà ħdimt ma' f'kumpanija ta' kostruzzjoni bħala receptionist. Il-papa qal li ejja aħdem miegħi. U jiena mort naħdem miegħu. Dak iż-żmien konna 5 minn nies, konna noperaw minn ġo garax bil-Kirkara u bdejt ta' reception, kont immur id-dwana, ġib ix-xogħol mid-dwana, immur il-posta u nagħmel affarijiet ta' amministrazzjoni. Hija wkoll parti mill-business, beda iwaħħal l-alarms dak iż-żmien. Bdejna konna 5 minn nies meta bdejt u issa qegħdin 350 ruħ. Kienet interessanti ħafna l-istorja tagħna, kienet diffiċli, kienet ikkolorita, kienet mhux dejjem kienet faċli, però tallimna ħafna u llum qegħdin fejn qegħdin, u llum qegħdin 350 ruħ. Kull bidu fih il-diffikultajiet tiegħu, imma naħseb kun hemm is-sodisfazzjon meta minn oġġett żgħir tkun strumentali li tkabbru. Jiena fl-introduzzjoni semmejt il-proverbju vapur b'żewġ kaptani ma jimxix, però intom jidher li sibtu soluzzjoni, metodu kif bejnietkom issolvu l-konflitti jew id-differenzi fl-opinjoni. Duncan, kif irnexxielkom? Aqsama magħna. Naħseb il-vapur irnexxielna mmexxuh bejn tnejn min nies. Naħseb l-ħaġa importanti hija l-paċenzja tajjeb li xi ħadd irid jieħu l-irdu nidu pruxin, pjuttost jinħu ħafna paċenzja bliż. Semmit l-ewwel aħna llum il-ġurnata aħna qegħdin tim ta' 350 ruħ. Nixtieq nenfasizza fuq il-kelma tim. Aħna il-kliem impjegat u lavranti kemm jista' jkun ma jissemmewx ġewwa l-kumpanija. Ir-raġuni li aħna nemnu u mhux nemnu biss huwa żgur li s-suċċess tal-kumpanija u ta' fejn qegħdin illum il-ġurnata ġie minn tim b'saħħtu li dejjem kien hemm jissapportjana warajna. Żewġ affarijiet importanti naħseb li hemm biex il-vapur ikun jista' jibqa' għaddej, hekk hux b'żewġ kaptani u forsi iktar. Naħseb hija waħda minnhom segregation of roles, duties and responsibilities, alla volja they do overlap, ġifieri li jien għandi il-parti tiegħi li għandha l-parti tagħha, però eżempju jekk insemmu business development ikun hemm element overlapping li mbagħad toħodna għat-tieni parti li hija l-komunikazzjoni. Tajjeb li aħna qegħdin il-ħin kollu nikkomunikaw biex mhux li żed titkellem ma' klient, jien qed nitkellem ma' klient, li żed titkellem ma' wieħed mit-tim tagħna u ħadu deċiżjoni mbagħad ġewwa għandi. Għax ovvjament hemmhekk jibda ġej kapaċi jibda ġej il-konflitt. Aħna li għamilna 5 snin ilu li naħseb ħadmet ħafna, konna qegħdin jienu li dejjem inħobbu ngħidu isma' kif ħankomplu insaħħu r-relazzjoni u l-komunikazzjoni bejnietna. U fettilli għattilax ma tidħolx fl-uffiċċju
ta' ma' ġembi, nwaqqaw il-ħajtu u speċi, u għatlifa, għatli naħseb niprovawa. Kien żbal jew le minn dik nar li daħlet bit titkellem u sallum il-ġurnata da ma fqix titkellem. Fil-fatina jkolli noqgħod nippretendi li nkun qiegħed jew fuq il-mobile jew għaddej fuq il-keyboard biex kemm jista' jkun kif nara rassi jerġa' minn wara l-monitor. Naħseb li kollha tissapporti ftit però wkoll. Ħafna. U dil-manuvra għejnet ħafna fil-relazzjoni tagħna, ħafna, ġifieri tlajna fuq livell kompletament differenti ta' komunikazzjoni. U rejna anka bejnietna u rejna front lit-tim kemm aħna maqodin li huwa veru finalment, ġifieri mhux xi ħaġa li konna li kien hemm xaħbi. We have always been a strong front despite our occasional disagreements. Again, team ta' 350 ġoffi, għeddin il-kumpaniji u l-grupp. Numru ta' diskussjonijiet jaħarqu jkun hemm. Tajjeb, numru ta' da jinvolvu ħafna strateġiji along the way biex wasalna fi wasalna, u mhux bil-fors jiena xoħti li żjien naqbel magħha u vice versa. Allura niċċellenġew ħafna xulxin, l-importanti li going back to communication, jekk ikun hemm disgwit li tidħol naqra l-emozzjoni, emmek umbat, emmek wieħed irid kemm jista' jkun jaqbatu u jaqbada kemm jista' jkun malajra. Jekk tlaqna minn argument, diskussjoni li forsi nqelbet naqra f'argument u tlaqna fuq u tlaqna on that bitter note, tajjeb, jekk tħallija ġurnata 2, 3, 4 jikber, il-problema tikber. Ħadd kompli tikber, da għandek weight fuq spallejk u ħadd kompli taqlek. Allura aħna kemm jista' jkun iddeċidejna li konna minja fatta li isma' within the day, maximum the next day, ħalli wieħed forsi jmur u dak xi ħadd jaqbad u jippikja l-konverzazzjoni minn fejn jkun itlaqna and it needs to be thrashed out. U da again anke aħna nħobbu fil-weekend nħobbu nkunu għand xulxin ukoll mal-familji tagħna, allura nevitaw dik l-iskumdita li aħna iltqajna u hemm dik isu the elephant in the room biex niftehmu. Eżatt. Fil-fatt minn bdejt niproduċi dan il-programm sibt kemm hemm disgwit li hija sfortuna kbira bejn il-familji minħabba n-negozju. Mhux għax kien hemm xi ħaġa fil-familja, imma n-negozju ġab ċerti problemi li ma qablux bejniethom u jibqgħu sejrin. Intom sibtu dan il-bilanċ u kif tistgħu bejnietkom taslu f'deċiżjoni. Issa. Nolin, jekk forsi nista' nżid għax forsi li jagħti jinstema' sempliċi. Mhuwiex biex id-diskors ikun ċar. Suċċess qatt mhuwa sempliċi. Skuża, kellna ndaħlu aħna nħossuna nkunu waħedna meta jkollna bżonn nitkellmu għax it-toqta attenċ tgħid u ma tgħidx man nies barranin anke mal-familjari stess. Allura konna appuntajna persuna biex tkun hemmhekk għalina meta jkollna bżonn dak il-manteniment il-maintenance tal-relazzjoni. Ġifieri it is not easy. It warrants a lot of work, hard work. Nasib l-iktar ħaġa diffiċli fil-fatt. Wasanna li intom taslu minn hawn jew minn hemm biex taqblu bejnietkom. U mbagħad jiġri benfatto li tajdu intom isir? Fuq spunt li għaddu kif qal Duncan l-ewwel ħaġa jiena min-naħa tiegħi dejjem għadt li l-ġurnata li niġilet maħuti tkun il-ġurnata li jiena nitlaq mill-kumpanija. Għax jiena lija il-familja hija sagra. U allura importanti li dejjem tneħħi l-emozzjoni għalkemm mhijiex faċli, imma dejjem tiffoka li tirranġa l-affarijiet. Però fuq spunt li qed tajt ukoll jiena li għad-disciplina hija importanti ħafna. Nemmen li s-suċċess kollox idur mad-disciplina, mal-etika u mal-valuri. Xi 15-il sen ilu jiena kont qiegħda l-Qatar u kont qiegħda f'meeting ma' CEO ta' bank u da saqsini mistoqsija li inti għandkom board. Ma jiena dak il-ħin rispondejtu le għax veru dak iż-żmien ma kellniex board ta' diretturi. U baqgħet it-tek ġo moħħi din il-ħaġa u dak iż-żmien forsi konna għaddejjin minn naqra sitwazzjonijiet bejnietna forsi anke mal-papa. U bdejt nagħmel naqra research u bdejtu ġibt l-attenzjoni tal-papa u anke ta' hija. Il-papa ma kienx daqshekk kuntent fil-bidu għax qalu le, l-barranin ħajkunu jafu x'aħna nagħmlu u ħanitilfu l-kontroll. Però illum il-ġurnata jaraf l-importanza ta' dak kollu li għamilna. Illum hu stess u aħna kull xahar niltaqgħu
fil-board għandna chairman huwa mhux membru tal-familja u l-board huwa magħmul ukoll minn iktar nies mhumiex minn tal-familja. U flimkien niddiskutu l-istrateġija tal-kumpanija, sitwazzjoni, nippreżentaw il-management accounts kull xahar. Jiena Nolin għaddi niskanta kif ġieli kumpaniji kbar, ħafna kbar minn tagħna family business. Sal-ġurnata tal-lum, il-board huwa magħmul minn membri tal-familja. Jew il-flus tal-kumpanija jagħmluhom il-flus tagħhom. Il-board, l-implementation ta' corporate governance hija importanti għad-disciplina għax inħolqu policies, proċeduri u bekk is-suċċess tal-kumpanija jibqa' għaddej. U għandek ukoll għandek input intom forsi taraw problema jew opportunità mill-punto di vista u bl-emozzjonijiet imħaltin magħha. Mentri meta għandek persuna li mhijiex parti mill-familja qed tara iktar ċara mill-punto di vista ta' finanzi u operat, dan kien rid aħna mhux jienu l-isbiss, naħseb it-tim kollu aħna naħdmu ħafna passjoni, ambizzjużi ħafna u mimlijin enerġija. U din tista' tkun perikoluża ħafna jekk mhijiex ikkontrollata. Ġifieri jiena jekk għada fett li rajt opportunità ġo pajjiż, jien ma sax naqbad ngħid isma' aħna ħaninvestu hemm. Jiena llum ġurnata rrid nippreżenta business study lil board. Jekk ma jiġix approvat u nemmen fih nerġa' mmur lura u nerġa' nippreżenta studju iktar b'saħħtu, jekk jerġa' ma jiġix approvat mela jew hemm xi ħaġa li mhux qed nara u naqbdu u jiġi. U għalhekk qiegħed il-board biex ikollok l-opinjonijiet ta' nies li jkunu speċjalisti f'diversi qasam. U jaraw ċertu blind spots li aħna ġieli ħabba l-passjoni, ġieli ma tarahomx. Eżatt. U l-intenzjoni tkun tajba, ġifieri l-intenzjoni li inti l-intenzjoni tkun tajba. Imma jkun hemm forsi ċerti affarijiet li ma tkunx rajthom. Huwa mhux fatt, però ħafna jaraw li il-bniedem li jibda il-negozju jibda jibnih, it-tieni ġenerazzjoni li hija intom tkattruh u tkabruh. Però t-tielet ġenerazzjoni għandha fama li tkissru. Qed ħarsu l-qudiem għal din dal-istadju meta intom issa tkunu tridu tgħaddu in-negozju lil ta' warajkom. Dan huwa suġġett li niddiskutuh jiena u Duncan, però m'għandniex pjan per se. Jiena m'għandix tfal, hija t-tfal tiegħu għadhom żgħar, oħti ż-żgħira għandha l-kumpanija tagħha, però tieħu ħsieb il-branding kollu tal-grupp. Però aħna għandna tim b'saħħtu immens. Ġifieri aħna nemmnu ħafna fit-tim kif beda jgħid Duncan qabel, aħna we empower them a lot. Imma ovvjament mbagħad huma jridu jkunu responsabbli u jkunu accountable għax dik l-iktar ħaġa importanti, nħobbu ntuhom il-libertà għad-deċiżjonijiet. Naħseb niġu f'sitwazzjoni li ikollna bżonn CEO il-qudiem għax aħna bħalissa forsi nħobb ngħid li aħna joint CEOs, imma naħseb il-qudiem ħajkollna bżonn CEO għax da forsi it-tfal ta' Duncan jew tfal toħti ma jkunux iridu jitlu fil-business tal-familja. Ġifieri naħseb l-unika mod jiena li nibqgħu għaddejjin kif għaddejjin bil-board u nibqgħu inkomplu nsaħħu u dejjem nimpruvjaw f'dawn l-affarijiet. U mbagħad naraw minn hemmhekk. Sibtu mezz kif issibu it-triq tan-nofs fl-operat tan-negozju li għandkom issa, però meta tiġu avviċinati forsi b'opportunitajiet li m'għandhomx jasmu man-negozju li għandkom bħalissa, x'tagħmlu tmorru għal raskom fuq ċerti negozji, kif taġixxu? Naħseb it-tendenza aħna bħala familja we always tend to follow the opportunity, ġifieri anke jekk hemm affarijiet li huma non-core. Pereżempju aħna għandna restorant il-Madlina ma xorta bejnietna talna li għad l-opportunità. Liz u Duncan, grazzi li qsamtu magħna din l-istorja vera simpatiċi. Naħseb intom it-telespettaturi ta' Wirtu Eredi ħadtu gost anke taraw is-sinerġija bejnietom
U rewna kif vapur b'żewġ kaptani jista' jimxi dejjem jekk ikun hemm rispett u kooperazzjoni. Aħna minn hawnhekk ħallu l-ftit minuti għal Dr. Ġerada li se jkellimna u jtina iktar informazzjoni fuq l-importanza tal-governanza korporattiva kif semmew Liz u Duncan ukoll. Wara ftit momenti ta' pubbliċità, però rġgħu lura magħna għax għandna iktar informazzjoni għalikom.